Kolla ta' Ekku. Danica, tajb illi nfakru n-nis illi apparti l-vuċi sabiħa tijak, unbat hemm il-qalb kbira tijak bħala Support Executive fiħdan l-Agenzija Sapport. X'inhu huwa r-rol eżatt tal? Mela l-irwol tiegħi huwa naħdem fir-residenzi tal-Aġenzija Sapport. Fimni, naqra ma kollox, ġifiri naħdem kemm ma' service users, naħdem fl-uffiċċju, ġifiri isek dejjem ikollok ħafna affarijiet x'tagħmel. Ġin għamin kollox, ifimni. Issa, l-lum ħanifukaw fuq l-empowerment u l-indipendenza. Iva. Meta nitkellmu fuq empowerment għal-benefiċċju ta' min tisegwini, xi tridu tfissru biha? Mela, ovvjament, qed nużaw il-kelma empowerment għax bil-forsi rridu nużaw li lax fil-Malti su għat m'għandniex kelma fissa għalija. Li rridu ngħidu bija hija l-empowerment huwa il-proċess ta' kif il-persuna f'dan il-każ b'diżabilità issir iktar konfidenti fil-kapaċitajiet tagħha li tgħix ħajja iktar indipendenti li tagħmel id-deċiżjonijiet tagħha. Li ovvjament bħalma dejjem qed ngħidu, l-empowerment dejjem twassal għal iktar indipendenza. Ġifieri aħna qed nitkellmu empowerment wieħed qed jagħti forza jew inkella qed jagħti kuraġġ, qed jimbotta iktar li ħajja indipendenti. Qed nitkellmu ħajja indipendenti. Hemm ħafna affarijiet, ġi nistgħu nibdew mill-affarijiet iż-żgħar għal affarijiet iktar kbar. Bħal kif taqbad it-trasport pubbliku waħdek. Hija xi ħaġa żgħira u forsi għalini hija xi ħaġa li ngħid u hija naf nagħmilha. Ġifieri bħal meta ngħidu wieħed jieħu rridni fideh. Ekku, ovvjament dejjem hemm proċess li ħajwassal, pereżempju terminoloġija li nużaw. Okej, bħal xi bħal jiena pereżempju toġobni ħafna l-kelma int kapaċi. Aktar milli le ħanejnek. Għax irridu jisna xkultant nieħdu dak il-pass lura u ngħidu ħaniċċekkja għandix bżonn għajnuna l-ewwel il-persuna qabel ma naqbad u ngħin. Ġifieri anke l-mod kif nitkellmu ħajaffettwa l-empowerment ta' persuna? Iva, għax inti naħseb il-kliem huwa l-iktar ħaġa meta jiena ngħidlek xi ħaġa lilek qed pereżempju bħal med nissa int kapaċi. Kemm jisbaħ milli ngħid le ħallini ħanagħmilha jien għax forsi inti ħaddum. Ġifieri it-tnejn l-intenzjoni l-intenzjoni hija għal-ġid, jaf tkun għal-ġid tal-persuna. Imma xi kultant bħal met l-ewwel irridu nieħdu dak il-pass ħarira lura. U ngħidu jaf forsi aħna meta tkun qed tirrispetta l-persuna b'diżabilità qed tagħmel għal-ġid tagħha lill-persuna, però kemm huwa iktar ta' ġid li l-persuna b'diżabilità tmexxiha għal ħajja iktar indipendenti. Jiġifieri persuna li għandha xi diżabilità m'għandniex nieħdu ħsieb li nagħmlu l-affarijiet aħna biex ma tagħmilhomx, imma għandna ninkoraġġuha illi tagħmel. Daku. U importanti li ninkoraġġixxu li ngħixu ħajja aktar indipendenti għax il-qudiem il-persuna nistgħu nitkellmu fuq affarijiet żgħar bħal edukazzjoni, xogħol, volontarjat. Huwa sabiħ li persuna b'diżabilità tkun involuta kemm jista' jkun fil-komunità. Imma min jgħidlek illi ifhem hemm diżabilità u diżabilità. Ġifieri xi ħadd b'diżabilità intellettwali u mhux fiżika. Nistgħu xorta waħda ninkoraġġixxu il-parteċipazzjoni? Mela, it-tnejn hemm il-limitazzjonijiet tagħhom huma limitazzjonijiet differenti, però dejjem hemm modi differenti ta' kif għandek tagħmel l-affarijiet, il-proċessi. Ovvjament biex tidħol fihom huwa suġġett vast ħafna. Jiġifieri, però kull persuna, kull individwu huwa differenti, kull persuna b'diżabilità għandha l-karattru tagħha, għandha l-kapaċitajiet tagħha, għandha l-abiltajiet tagħha, ġifieri inti dejjem tiffoka fuq il-kapaċitajiet u l-abiltajiet li huma tajbin u tissoda u ssaħħaħ fuqhom biex timxi għal ħajja aktar indipendenti. Imma jekk persuna għandu diżabilità, qed nipprova nieħu nilbes iż-żarbun ta' min jew jgħix ma' persuna b'diżabilità, jew inkella jirrelata u isiba diffiċli biex
jagħmel dan li qed tgħid inti u qed inkun sejħa li l-nifsi antipatku biex inti tkun tista' tispjegana. Dak li jkun jgħidlek ma jekk persuna għandha diżabilità, hemm diżabilità għax ma tistax tagħmilha. Mhux aħjar jiena naqbad u nagħmel xi ħaġa biex nevitala xi frustrazzjoni? Ifhimni, meta tnamlu dan, għalkemm bħal medna l-ewwel jafuha għal-ġid. Qegħdin inċaħdu lill-persuna milli timxi il-qudiem għal-ħajja issa aħna dejjem kif qed nitkellmu fuq l-indipendenza. Għal-ħajja aktar indipendenti, ġifieri jekk jiena illum ġejt u batt u għetlek illum aħna ħansajru hekk u hekk ħanamilhom jiena inti joqgħod tarani. Biss. Fil-verità inti ħadd tkun qed titgħallem xejn. Però mill-banda l-oħra wieħed irid ikollu ċertu paċenzja wkoll. Tilab ir-rwol ukoll fiha. Imma naħseb li iktar ma jkollok dik il-paċenzja, iktar ma tevalwa s-sitwazzjoni u ħatimxi l-qudiem. Jiġifieri bħal met l-ewwel trid tara x'inhuma l-abiltajiet, il-kapaċitajiet, hemm ħafna affarijiet u ħassaħħaħ fuqhom. Mela naraw fil-ħajja ta' kuljum kif aħna nistgħu ninkoraġġixxu iktar lil persuna li għandha abiltajiet differenti biex b'xi mod tiġi indipendenti. Bħal xiex? Mela bħal xiex nistgħu nsemmu li nagħtu id-deċiżjoni tal-ħbieb u ta' fejn tixtieq toħroġ. Affarijiet oħra forsi bażiċi tal-ħajja ta' kuljum bħal kif konna qed ngħid l-ewwel x'ħansajru. Forsi tagħti l-opinjoni isma' x'tixtieq li nsajru llum. Tixtieq li nurik kif forsi id-darba li ġejja tagħmilha inti waħdek ġi huma affarijiet żgħar. Ovvjament irid ikun hemm supervizjoni. Ovvjament, iva. Imma wieħed qed imitt idejh. U f'dan l-irwol ħajidħol ukoll collective support. Li forsi tagħmel proċess wara xulxin. Tista' tuża anke affarijiet viżivi li qed turi l-proċess wara xulxin iva. Tkellimt fuq l-ewwel ukoll hija trasport pubbliku. Kif għandek taqbad trasport pubbliku waħdek. Forsi l-ewwel darba tmur mal-persuna b'diżabilità. It-tieni darba forsi tgħid ħanarek tasalx weħida. U tista' takkumpanja lill-persuna ma tmexxi il-persuna li għandha imma l-qudiem inti dejjem f'dak il-proċess ħatara li l-persuna ħatkompli tikseb dik l-indipendenza biex forsi l-qudiem tmur anke x-xogħol weħida jew volontarjat. Mill-banda l-oħra ma jekk inħarsu lejkom bħala Aġenzija Sapport, kif tippromovu dan kollu? Mela l-Aġenzija kif dejjem ngħidu l-Aġenzija Sapport għandna ħafna servizzi differenti. Jiena ovvjament kif tkellimna qabel ġejja mir-residenzi. Fir-residenzi ovvjament nużaw ħafna, pereżempju dan l-active support li ġa semmejt. Ġifieri fir-residenzi dak li jkun mhux qiegħed fir-residenza u kollox idur miegħu? Le, aħna naraw li service users tagħna jkunu qegħdin jagħmlu affarijiet differenti fir-residenza, ġifieri forsi affarijiet li jieħdu gost jagħmlu bħal jgħinu fit-tisjir, nonxru l-ħwejjeġ, naħslu l-ħwejjeġ. Hemm ħafna wkoll li jmorru x-xogħol, hemm ħafna li jmorru ċ-ċentri ta' matul il-jum li huma tagħna wkoll tal-Aġenzija wkoll. Ġifieri l-Aġenzija. Dak li huwa bażiku ta' kuljum, intom taraw li persuna b'abiltajiet differenti tkun qiegħda tagħmel. Ovvjament, kif konna qed ngħidu l-ewwel trid tara wkoll il-persuna b'diżabilità l-abiltajiet tagħha. X'inhuma x'tieħu gost li tagħmel. X'tieħu gost li tagħmel. Però naħseb illi ħafna midrabi il-diffikultà ma tkunx id-diżabilità tal-individwu, imma l-mod kif aħna nħarsu lejn il-persuna. Xi kultant aħna nħobbu li nipproteġu iktar milli nissapportjaw. Namluha kif ġa qabel għal-ġid tal-persuna, però xi kultant iridu ngħidu isma' aħjar li forsi ngħin milli nipproteġi għax hemm limiti sakemm tista' tipproteġi fil-ħajja. Jiġifieri iktar ma nkunu qed nissapportjaw lil persuna b'diżabilità, iktar qed intuha indipendenza, iktar qed intuha id-deċiżjonijiet f'idejha. Ġifieri rridu nagħmlu distinzjoni bejn li tissapportja lil xi ħadd u tinkoraġġixxih kemm jista' jkun biex ikun qiegħed miexi lejn jew għodot illi wasluh illi jasal li wasluh biex jasal jilħaq l-għaniet jew nkella xi faċenda li jrid jagħmel għal
distinzjoni kbira minn xaħat li nagħmel l-affarijiet onti jomlu. Ekku. U fimni l-għan tal-Aġenzija huwa li l-persuni b'diżabilità jgħixu kemm jista' jkun ħajja indipendenti u li jkunu qegħdin jgħixu fil-komunità. Jiġifieri qisu dak huwa fil-verità l-għan tal-Aġenzija u l-għan tal-indipendenza lill persuni b'diżabilità li jkunu qegħdin jgħixu kemm jista' jkun fil-komunità jagħmlu affarijiet li forsi kif qed l-ewwel għalina huma affarijiet żgħar li nagħmluhom ta' kuljum. Però b'naqra proċess u b'naqra support inkunu qegħdin ngħinuhom jgħixu ħajja aktar indipendenti. Xi ħaġa li ninnota dejjem meta jkolli din is-sezzjoni mal-Aġenzija Sapport huwa li ħafna nies jagħmlu kuntatt miegħi għaliex tiskanta minkejja l-ħidma kbira tal-Aġenzija Sapport. Għandek min lanqas jaf kif jista' jieħu din l-għajnuna. U allura x'għandu jagħmel persuna li qed isegwina? Mela, jistgħu iċemplunna, in-numru tagħna huwa 22 5 ħanejdu bil-mod ħalli jkunu jistgħu. Mela. Tajjeb, 22 5 6 8 000. Sewwa. Mela allura 22 5 6 8000. Ekku. 22 5 6 8000. Ġifieri 8 u 3 0. Tu bil-mod ovvjament ħalli dak li ikun jista' jiktbu u jkunu jistgħu jikkuntattjawna. Ovvjament jkunu nistgħu nidderuġuhom mal-persuna li tkun qed taħdem f'dak is-servizz li jista' jgħinhom iktar f'dak li jkun hemm bżonn. Danica, grazzi ħafna, il-ħidma tajba lilek, il-weekend tajb ukoll. Grazzi lilek ukoll. Nimmaġina ħad tkun qed tistrieħ dal-weekend. Ek suppost. Rilassament assolut. Ek suppost. Jiena ħanimxi għal naħa l-oħra fejn żewġ minn nies ħajrnexxielhom jaqbdu magħna fuq 22 9 u tlaqna għal pari sabiex